Is-seba' visti. Ħafna Maltin u Għawċin għandhom din id-drawwa, din l-użanza sabiħa u qaddisa li jagħmlu dawk li nsejħulhom is-seba' visti u dawn isiru wara l-funzjoni ta' filgħaxija tal-ikla tal-mulejn ħames ix-xirka u hemm min ikompli jagħmilhom ħaġa tajba nhar il-ġimgħa kbira filgħodu. Dawn is-seba' visti huma lina opportunità biex nirriflettu dwar dak li Ġesu għadda minnu mill-mument li fih ġie kundannat għal mewt sal-mument li fih ġie imsallab. Ħafna jużaw il-kelma ħammogu ninvistaw is-sepulkru. Issa l-kelma sepulkru tfisser qabar. Aħna mhux inkunu qegħdin nisru ma' xi qabar. Le, meta aħna nagħmlu s-seba' visti daw is-seba' żjajjar ma nkunux inkunu qegħdin fil-preżenza ta' qabar għax qabar ikun fih ġisem mejjed. Imma aħna meta nagħmlu s-seba' visti qegħdin naduraw lil ġisem veru ta' Kristu rebbieħ fuq id-dnub u fuq il-mewt. U l-kelma sepulkru għalkemm tintuża minna l-Maltin għandna nikkwalifikaw, għandna ngħidu altar ta' repożizzjoni jew altar ta' adorazzjoni, dawk il-fjuri kollha, dik il-mixela, dawk ix-xemat, vera nidħlu f'dak l-ispirtu. Hemm anke min ukoll jagħmel il-borma, dik ir-riħa dawk il-ħwawar li jgħiduna nidħlu fl-ispirtu ta' dawn il-ġrajiet kbar. Imma ejjew nħarsu lejn dawn is-seba' visti bħala opportunità qaddisa u sabiħa, kemm personalment kif ukoll bħala komunitajiet ta' fidi fil-parroċċi tagħna jew kellha gruppi oħrajn li aħna naduraw il-Ġesu u nkunu qrib tiegħu filwaqt li nimmeditaw dak li huwa għadda minnu fl-aħħar sigħat tal-ħajja tiegħu fuq din l-art.